Kompla jinstema tnej filgħodu l-każ fejn Sandro Ketkuti qed ikun akkużat li wettaq ferita gravi kontra d-direttur tal-GRTU Vince Farrugia. Fil-qorti l-avukat ta' Ketkuti Manuel Mallija ppreżenta SMS mibgħuta fit-12 ta' Marzu tal-2010 illi juru kif il-Viċi President tal-GRTU Filip Fenek qal lid-direttur tal-istess GRTU Vince Farrugia biex ma jinkwitax għaliex huwa kellu l-appoġġ ta' dak li sejjaħ bħala l-Kummissarju tal-Pulizija u tad-Direttur tal-Ħabs Abraham Zammit. F'SMS partikolari Fenek qal lil Vince Farrugia illi dak li sejjaħ bħala il-Kummissarju tant kien fuq naħa tagħhom li ċempillu 4 darbiet. Mistoqsi dwar dan mill-avukat Mallija Filip Fenek qal li meta semma lill-Kummissarju huwa fil-fatt trid jirreferi għall-Assistent Kummissarju Neville Aquilina għalkemm qal illi kellu kuntatt darba mal-Kummissarju tal-Pulizija dwar dan il-każ. Skont Fenek huwa bagħad dawn l-SMS lil Vince Farrugia biex l-istess Farrugia jħossu komdu wara dak kollu li kien għadda minnu. Fenek qal li huwa bl-ebda mod ma rid jeżerċita xi influwenza fuq xi ħadd. Fl-istess SMS ta' 12 ta' Marzu 2010 Vince Farrugia insista ma' Filip Fenek biex jgħid lill-Kummissarju bilalli jkun żgurat li Ketkuti jagħmel żmien twil il-ħabs. Talbu wkoll qabad lil Mario De Bono, uffiċjali ieħor tal-GRTU, biex jipprovdi informazzjoni lil blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizia bilalli li din tkun tista' tikteb artikli kontra Sandro Ketkuti. Mill-SMS ippreżentati fil-qorti joħroġ ukoll li kienu qed isiru kuntatti ma' ġurnalisti differenti fost oħrajn bilan li jkun żgurat li jkunu organizzati messaġġi ta' appoġġ lejn Farrugia fuq l-internet. F'SMS ieħor datat 18 ta' Marzu, Vince Farrugia saħansitra talab lil Filip Fenek biex ikellem lil Guido De Marco minħabba l-influwenza li skont Farrugia De Marco kellu fuq l-avukat Manuel Mallija.